L-eżamijiet forensiċi dwar x'tip ta' materjal intuża fl-isplużjoni li seħħet jumejn ilu fil-Ħamrun jistgħu jkunu magħrufa fi ftit tal-ġimgħat oħra. L-investigaturi ġabru diversi partijiet mill-vettura b'mod partikolari mill-post fejn kienet il-bomba u bħalissa qed isiru dak magħruf bħala analiżi kimiċi. Sorsi li tkellmu ma' One News spjegaw li mhux qed ikun esklus illi jintuża t-tip ta' gass oxyacetylene li huwa perikolus u jista' jinxtara anke f'kontenituri żgħar. Is-sorsi qalu li jekk intuża l-oxyacetylene anke bi ftit litri tista' ssir splużjoni qawwija bħal ta' nhar l-erbgħa. Għalkemm ma trid ikun stabbilit il-mottiv wara dan il-każ, sorsi qrib l-investigaturi konfermaw ma' One News illi sa issa ġie stabbilit fiċ-ċert illi l-isplussiv kien fil-van taħt is-sit tas-sewwieq. L-istess sorsi konfermaw li l-bomba ma kienx waħda tal-ħin u li din x'aktarx illi ħadet mod aċċidentali. Intant l-investigaturi qegħdin jarblu bir-reqqa l-persuni kollha involuti fiż-żewġ każijiet illi fihom Keith Galea kien involut u saħansitra skont ta' sentenza ta' ħabs fejn il-ġimgħa l-oħra stess ħareġ minn Kordin. Fi frar 2006 Galea nstab ħati b'6 voti kontra 3 illi fit-28 ta' Settembru tal-2001 f'Manuel Island ipprova joqtol żagħżugħ ieħor wara li dan mar ma' tfajla tiegħu illi dak iż-żmien kienet taħdem bħala prostituta. U ġie kundannat 22 sena ħabs, iżda din tnaqset għal 5 snin mill-appell. 4 snin wara f'Awwissu 2010, Galea tressa l-qorti akkużati li sera aktar minn 20,000 euro waqt hold-up illi allegatament wetta ma' persuni oħra fit-8 ta' Awwissu tal-istess sena fil-ferra tal-Fexco tal-Western Union f'Paċeville. B'kollox, Galea kien akkużat bi 15 il-lat ta' akkuża fosthom illi spara pistola f'post abitat.